Eżat qabel ma wasal il-ħin tal-votazzjoni, Franco De Bono reġan tervjena t-tini darba fil-diskussjoni tal-mozzjoni tas sfiduċja fil-gvern, biex jispiega l-vot F'dan l-intervent asir, Franco De Bono saħa li għuħattijħor mux marbut ma' s tal-poter u jpoġġi l interestijaw jew qabel ta' pajjizu, kiku ma wasal njeġ f'din il-situazzjoni. Kiku għattijħor mux marbut ma' s kif minix marbut ma' dan il kiku maħniġ edinaw, Mr. Speaker. Nappella l-dawk illi ħadu deċiżjoni żbaljati inkluż dawk li qed jagħtu pariri ħżiena lill-Prim Ministru illi jerfgħu responsabbilità iġibu l-interess nazzjonali qabel l-interess tagħhom u l-interess tal-poplu. Franco De Bono qal li dan il moment ma kienet iħoss li jħobb il-pajjiżu. Jiena dejjem ġibt lil pajjiż qabel l-interessi tiegħi, dejjem ġibt lil Malta l-ewwel, imma qadda dan il moment ma ħassejtni li jien inħobb lil pajjiżi, Mr. Speaker. U lest nissagrifika kull ma ksibt u sagrifiċċju. Blajnuna bista l-familja tijaj. Għaddaqs b'dan il-moment ma nistanajt tarax jistaj għamil pajizek għalik imma x-tista ta'mel melin tal pajizek ek ma għamilt u ek etna melis f'dan il-moment. Għalli les li sagrifika da' kollu li kizab għal ġitta pajizu. Elenka dak li mux sejjer sew fit meċxija tal gvern. Tajt il-raġunijiet għaliex ma naqbilx mal-mod kif għet jit l-gvern. Ovjament, fuqsma maġuri, pero osma fuqsma uħrajn, illi ovjament, naqbel u kol maħħom. Franco de Bono Ali jispera l s personali li jadda minnu jiservi biex jimbena pajji saħjar. Ilna ħafna nitkellem dwar id-dinjetata dan il-parlament. Jien irrit l-pajji kun aħjar. Nishtiqna la stat modern, Mr. Speaker, b-istituzjoni u b U nispera li dan il personali li jaddajt minnu jiservi għallinqas inqas biex nibnu stat aħjar. Debono għall il vot tijaw kien immotivat ukoll kol mis sostelli taw uħinnis uħut nazjonalisti anke minn parti mill-elettorat li votalu. Pero b'rispettu kol, lej dawk l-eluf ta' Maltin, anke nazjonalisti, inkluz konstituenti nazjonalisti, eluf, il-li baqaw sal-axħar japprezzaw il-sagrifiċu li għetnam, il-u sal-lum, fissimom jappoġġaw li li u l-ħbib vera il-li baqaw jifmuni u u li xus li kont għetnet kellem dwarom kienu fissimom. Għal dawni raġunijiet, Franco de Bono għalli ma kienx ser jivvota mal l U peress, illi kiku min kello responsabilta xjer fara faqqa, din is situazzjoni ma u setek tiġi rizolta u kella soluzjonet faċli. Bide fuq il-kuxjenza, kuxjenza safja u brispet sħiħ lejn il-Kustituzjoni ta' Malta li jena xatt il-ġurament leħ jena senastjeni.